lilkom YouTube viewers tagħna biex intom tinaqdu magħna u tieħdu sem f'din il-messaġġ li aħna se nagħtu minn ġo River of Love. U nistidnukom iġibu l-Bibja magħkom u tirċievu u tieħdu pjaċir u tirċievu dak li l-mulej ħajamel il-lejla hawnhekk u magħkom ukoll. Mela, nixtieqkom tqumu għar-raġuni li ma jistax ikun hemm pretka jekk aħna ma nonorawx, nafu li l-Ispirtu Santu qiegħed hawn, imma ma jistax ikun hemm pretka jekk ma nkunux qed nonoraw il-preżenza tiegħu u għax mingħajru ma jista' jsir xejn, ovvjament. Mela, Mister Qaddis aħna nirringrazzjawk ta' dak li diġà inti għamilt mulej. Aħna nafu li inti qiegħed hawn u aħna ħankomplu nollu l-isem Qaddis tiegħek mulej Ġesu. Għaliex l-iskop tagħna huwa li neżoltaw l-isem tiegħek mulej Ġesu. U aħna nonoraw lilek o Spiritu Santu li mingħajrek ma jsir xejn. Irċievi l-glorja mulej Ġesu. Halleluja, f'isem Ġesu Kristu nistgħu npoġġu bil-qiegħda. Issa. Inħeġġiġkom biex verament tiftu qalbkom il-lejla, illa li xħat muħireġ b'xejn minn hawn ġew. Il-mulej tani messaġġ. Bda b'xejn differenza, anke kif se nagħmlu t-talb fl-aħħar se jkun differenti. U nitlobkom biex tibqu sal-aħħar u tirċievu, illa li ħafna drabi niġu hawn għax l-erba, jew għax is-sibt. Imma illum, u bħalma għandu jkun dejjem, uħorġu minn hawn. B'xi ħaġa, volti tkunux hawn għal xejn, ħriġt b'xi ħaġa li ma tħallx biha. Jew inkella, kelli xi ħaġa li ma ridtix u ħallejta hemm. Sewwa voldiri xi ħaġa se jseħħ żgur. Dak huwa Alla tagħna ħadd pjaċir il għaliex qegħdin in-line kelli tnejn mill-aħwa, waħda minnhom anke l-Pastor Marjella, fejn qaluli kemm qed jaħdem il-mulej tiġà smajt xi żewġ tista' tgħid mirakli sija ta' l-qaltli Marjella u anke oħt oħra li l-mulej qed jaħdem ħafna. Voldiri ejja nkomplu fuq dik il-linja with expectancy. Psalm 1-1, fitxu Psalm 1-1. Mela, il-mulej m'għandux, he's no respecter of person, li jagħmel ma' waħda jagħmel ma' l-oħra. Voldiri ejja nkunu expectant. Psalm 1-1, ħanibda naqra. Qegħdin hemm kollha? Mela, nerfa' għajnejja l-oljiet. Imnejn se tiġini l-għajnuna. L-għajnuna tiġi tiegħi minant il-mulej li jagħmel is-sema u l-art. Ma jħalli qatri li ġilek jotor, ma jonoss dak li ħarsek. Ara la jonos u lanqas jorqod dak li ħares l-Iżrael. Il-mulej u dak li ħarsek, il-mulej u d-del tiegħek fuq lemintek. Ma tolqtokx ix-xemx binar, anqas il-qamar bil-lejl. Iħarsek il-mulej minn kull deni u iħarislek ħajtek il-mulej iħarsek fil-ħruġ u t-dħul tiegħek minn issa l dejjem. Xi ġmiel. Meta inti tara tisma' dan il-kliem. Tistħajlek qed tgħix fil-ġenna tal-art, xi jkun jonqsok. Meta inti tisma' il-kelma ħajja kif inhi il-mulej xi jrid prattikament. Sewwa, iktar l-isfel, hekk immorru 1-2, jgħid fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-mulej, il għaliex fin-noti isfel jgħidilna li dan is-salm u 13 ta' warajh litteralment taf x'ikun qed jiġri ikun wara wieħed li huwa salmi lil Pellegrini. Alright, kienu jkantaw huma u sejrin Ġerusalem għal-festi il-kbar. Voldiri daw huma u sejrin għal-festi għax il-liġi jekk kienet, għalhekk kont se naqbad naqra minn 1-2, sewwa, mela għaliex il-liġi ta' Iżrael kienet li imorru għal dawn il-festi u jfaħħru isem il-mulej. Mela daw kienu sejrin
għal din il-festa biex ifaħru sem il-mulej. Imma rajtux expectancy kellhom waqt li huma sejrin xibdew jgħidu daw. Voldiri literalment fraħt meta qalu li sejrin f'dar il-mulej, tiġa qegħdin riġlejna fi bwiebek Ġerusalem. Ejja niġu hekk b'dan il-mod meta aħna niġu għal service. Dili jiena meta bdejt nara l-expectancy ta' dawn in-nies huma sejrin x'ibdew jgħidu ikabru isem il-mulej. Jistennew x'qed sa jiġri. Sewwa meta bdew jgħidu Ġerusalem mibnija bħal belt maquda ħaġa waħda, lejha t-tribujiet jitlu it-tribujiet tal-mulej biex skont il-liġi tal-mulej ta' Izrael ifaħru isem il-mulej. Voldiri daw bħalma nagħmlu aħna sewwa kienu sejrin għal dak li kien mistenni minnhom b'din il-kanta lina li bdew sejrin biha. Infaħru l-isem il-mulej kemm hu kbir, ma jista' jiġri li xejn, ma totorx riġlejja. Niġu b'dik l-expectancy. Ekspettattiva li aħna wkoll ġejna fid-dar il-mulej u nifirħu b'dan il-mod. Din hija t-tieni parti ta' dak prattikament li beda jgħid il-pastor waqt it-qarbin. Għaliex ħafna drabi ma nkunux għajnejna daqshekk fuq il-mulej fuq il-ħarsul fuq lejlolijiet meta aħna nkunu għaddejjin minn ċertu affarijiet, imma irridu nkunu ċerti li għajnejna qegħdin iħarsu l-fuq lejlolijiet. Mose meta bat lill-ispiji sewwa biex jiġibulu lura fuq l-art ta' Kan biex iġibu xraw u xmaraw. Raw li bliet magħluqa li kien hemm is-swar, il-ġganti li kien hemm, imma ma rawx x'kien hemm fuq, above, li Alla qiegħed fuq dal-affarijiet. Allura ġew b'dak in-negattivitajiet kollha li raw il-ġganti. Issa, tgħidli il-ġganti dejjem qegħdin hemm. Aħna ħajjitna prattikament ma nistux neliminawhom il-ġganti, imma nagħmlu ħażin jekk nagħmlu bħal dawn l-ispiji li marru ġo Kan. U raw u beżu prattikament ippressjonaw ruhom mill-ġganti. Issa, hija aktar faċli li tgħidha milli tagħmilha. Illa għaliex meta nkunu għaddejjin minn sitwazzjonijiet u ċirkostanzi fil-ħajja tagħna li inti tibda tgħid imma għadni kemm qrajt dak kollu li Alla jagħmel dak kollu għaliex ngħaddi minn dal-affarijiet bibien magħluqa, tkun ippruvajt ħafna affarijiet forsi, ma rajtx riżultat ta' talb. Allora tibda tgħid, imma għaliex jiġru dal-affarijiet? Dawn huma l-ġganti. Imma jekk ħanħarsu lej il-ġganti, ħajġrilna bħalhom u ma nidħlux fl-art imwiegħda. Dawk ma daħlux fl-art imwiegħda aħwa. Mela ejja noqogħdu attenti meta qed inħarsu lejn dan is-salm, mhux ġas qed naqraw hu ngħidu kemm hu kbir Alla u nifqu hemm, ejja ngħidu irrid dak li hemm. U dak li illum qed se noħorġu minn hawnhekk, ħankabru daqsxejn il-fidi l fuq. Għax biex ħantellu l-fidi, we are going to raise our faith up. Għaliex? Għax meta se nitolbu, maħniex ħanitolbu just for the sake of praying, ħanitolbu biex naraw ħelsien illum, biex naraw fejqan, biex dak li inna ħafna prattikament, minna li inna nistennew xi ħaġa li għadha ma manifestax. Qegħdin nistennew xi ħaġa li qed tippersisti li ma tiġix. Ollu naqra jdejkom ħanna. Mela thank God li qegħdin in the right spirit. Grazzi mulej għaliex illum se ngħidulu lid-demonju. It's enough. Għaliex qed insemmi d-demonju? Għax huwa xogħlu. Il-mulej huwa da li qrajna. Sewwa mela allura jekk hemm xi ħaġa li mhijiex skont dan is-salm, skont dak li qrajna, għax hemm xogħol id-demonju fin-nofs. Mela, jekk maħniex qed nerfu għajnejna biżejjed, ejjew immorru salm Iżajja issa. Iżajja 40
ħankomplu nissaħħu ftit ieħor. Iżajja 40. Vers 25 jgħid, u ħanaqraw minn vers 25. Ma min qed ixxebħuni? Jew tqabbluni, jistaqsi l-qaddis. X'qed tara meta inti tolli għajnek il fuq, meta inti tħares lejn Alla? Kiex qed tara fih? Qiegħed tara tama, qiegħed tara aspettattiva li jiġri x'jiġri f'ħajtek. Huwa iktar qabbli minn biżejjed li lilek itik dak li għandek bżonn, li lilek jeħilsek minn dak li qiegħda fih. Qed taraħ kbir biżejjed hawnhekk qed jgħid ma xiex qed tixxebbaħni. Erfu għajnejkom il fuq l-istess ħaġa u waraw min ħalaqhom dawn il-ħlejaq kollha. Jekk aħna qed inħarsu madwarna, qiegħed tara l-Alla hemmhekk. Qed tara l-kobor talla, jew qegħdin ninagħlqu fil-problemi tagħna u qed niffukaw fuq dak li qiegħed jitfaxxitan f'ħajjitna. Imexxi u jgħod l-eżerċiti tiegħu u jsejħilhom bisimhom wieħed wieħed. Voldiri dak li Alla ħalaq, inkluż il-bniedem li hu fuq kollox, isejħilhom bisimhom wieħed wieħed. Voldiri daqshekk aħna prezzjużi għal Alla u ma jinsina qatt u ma jitlaqna qatt. Jagħmel x'jagħmel l-għadu, tinsab fejn tinsab bħalissa fil-ħajja tiegħek, fiċ-ċirkostanzi tiegħek, ftakar dejjem li m'intix waħdek. Hemm Alla kbir li qed jgħidilna llum ħafna kliem sabiħ biex aħna nemnuh, biex aħna jinżel fl-ispirtu tagħna. U aħna niggranfaw miegħu, nissaħħu u nemnu. Għax imbagħad meta aħna jinżel fl-ispirtu tagħna inkunu nistgħu nirrilazzjaw dak li qiegħed fl-ispirtu ġon natural u naraw il-mirakli. Da mhux kliem sabiħ, huwa dak li hu ir-rida t'Alla kif nirċievu l-aħwa. Mela, bis-saħħa u qawwietu, bil-qawwa ta' setetu, ħadd minnhom ma jonqos. Għaliex titkellem Ġakob u inti Iżrael tgħid triqti moħbija mill-mulej u mwarrab il-jed tiegħi minn Alla? Sfortunatament ġieli ġejna fiha di li meta nibdu naraw kollox ġej kontrina, niżolqu daqsxejn fiha di. Imma li qed jismani Alla? Imma fejn Alla? Taf li nkunu qegħdin nagħmlu ħażin meta ngħidu hekk? Ħafna nkunu qegħdin nagħmlu ħażin. Taf għaliex? Għax huwa xogħol l-għadu li jitfalek din li inti taħseb li Alla qiegħed il-bot jew li mhuwiex qiegħed miegħek jew mhux qiegħed jisimek biex propju jisraqlek il-miraklu tiegħek. Mela, issa se naraw tliet affarijiet li għandna x'nagħmlu biex inkunu ċerti li qegħdin fir-rieda t'Alla li ma nħallux l-għadu jisri inna dak li hu tant prezzjuż għal Alla li prattikament itina kollox. Fej seta' jmur iktar milli seta' jmur meta bat li l-ibnu jmut biex l-inna seta' tagħna ħajja ġdida, prattikament l-art imweda kienet di li Kristu mitalina biex jifdina u jisalvana u jtina ħajja ġdida. Mela mar l-estrem u jiġi x-xitan u jipprova jitfalek dubju li Alla b'xi mod mhux qed jisimek. Jew iktar minn hekk li jien tagħmel xi ħaġa li ġabitek f'pożizzjoni li ma ħaqekx tirċievi. Ħafna ħankompli naqra dan is-salm, issa nerġgħu naqbduha f'din il-biċċa. Din l-iskrittura. Jaqgħu ma tafx lanqas ma smajt il-mulej u Alla ta' dejjem il-ħalliq ta' truf l-ard ma jeja qatt u ma jinkeċ l-erf tiegħu ma ssibx tarfu. L-erf tiegħu ma ssibx tarfu. Meta aħna nkunu f'xi sitwazzjoni ma nafux sa naqbdu nagħmlu. Għaliex tindispraw? Meta Alla qed jgħidlek l-erf tiegħu m'għandux tarfu. Meta f'ġagbu jgħidlek itlobni għall-erf u jien nagħtihulek.
untijulek bl-abbundanza ta' vol diri għantik iktar mill-li inti tixtieq li għandek bżonn. U jagħti l-qawwa lill-lajjien u jkattar il-qawwa lil minu bla saħħa. Qed tħossok bla saħħa bħalissa. Jekk qed tħossok bla saħħa bħalissa, il-mulej qed jgħidlek ħantik is-saħħa. Ħantik il-qawwa. Jintelqu żgħażagħ u jgħejew fl-aħjar tagħhom jotru l-irġiel. Voldiri ma neħdu xejn for granted ukoll. Nistgħu nkunu għaddejjin, nkunu top of the mountain u nispiċċaw fil-qiegħ tal-witta. Ma neħdu xejn for granted volliri, ma li nneħħu għajnejna minn fuq il-mulej ma tistax tgħid fejn se ssib ruħek. Minn fuq it-top tal-muntanja, il-quċċata tista' ssib ruħek fil-wiet. Imma kemm inħobba dik il-kelma, imma dejjem hemm taħma. Imma dawk li jittamaw fil-mulej, dawk li għajnejhom dejjem fuq il-mulej, dawk li jiġri f'ħajjithom, imma hemm il-mulej. Għandhom fejn jiduru, jieħdu saħħithom. M'hemmx dubju, jieħdu saħħithom. Itellu ġwienaħ bħal lajkli, jiġru bla ma jgħejew u jimxu bla ma jintelqu. Il-kelma talla, alleluja. Il-kelma talla hija mimlija tama l-ħwa. Għaliex il-ħajja dik li hi. U hawnhekk qed jgħidilna li hemm meta li nistgħu aħna skont hawnhekk li nistgħu nolow bħal lajkla. Voldiri għandna dik is-seta wkoll fi Kristu li l-maltemp nirfsu fuqu, li l-għadu nirfsulu rasu, voldiri dik hija waħda mill-qawwa li hawn f'din l-iskrittura, imma hemm qawwa oħra wkoll li jgħidlek dawk li jittamaw fil-mulej, voldiri nistgħu nieħdu l-affarijiet jiġuna ċlikki ta' hawnhekk qed jgħid li l-paċenzja li aħna nittamaw meta l-affarijiet iħu fit-tul ukoll hija qawwa ġejja minn Alla. Voldiri mhux il-qawwa li nitilu biss fuq il-maltemp ta' u li għandna l-awtorità u li nkissru l-xolladu u li nerbħu, that's for sure, imma hemm qawwa oħra li l-inna tgħinna nimxu bil-paċenzja. Illa li ħafna mid-drabi dak li nkunu qegħdin nistennew jieħu t-tul. U hemmhekk tiġi mbagħad il-fidi, hemmhekk tiġi it-testing. Kemm ħandum nissapporti. Waħda mill-armi tal-għadu l-aħwa hija l-persistenza li jipprova jkissir l-Kristjan. Il-persistenza li jipprova jġibek darek mal-ħajt, li jipprova jaqtalek qalbek, li jipprova jġibek taħseb li Alla mhux qed jisimak. Din hija għaliex għax hu jipprova jisir inna l-image ta' Alla kemm iħobbna tal-missier. Tant iġibek f'dak l-istat li inti tibda taħseb imma jien x'qed nagħmel ħażin, meta fil-fatt ma tkun qed tagħmel xejn ħażin. Ħanedu l-ewwel ħaġa li għandna nagħmlu meta nkunu għaddejjin mill-maltemp hija li nduru dawra ma' nfusna u naraw ftaħni x-xibbi bla dubju, imma noqogħdu attenti li ħafna drabi anki meta nkunu tħanna u l-mulej ikun orena li b'xi mod m'hemmx xi ħaġa li tista' tkun u jista' jkun hemm imma aħna nneħħuha. L-Ispirtu Santu għalhekk qiegħed jekk ikun hemm xi bib miftuħ għalqu. Thank God, għax imbagħad l-għadu nkunu nistgħu nagħlqu l-bib. Imma jekk m'hemmx, ejjew nifqu nkunu condemned. Ejja nifqu nkunu mimlijin guilt għax dik ma tħallinix nirċievu.
Meta aħna nkunu mimlijin guilt li nibqu nedu l-umma mulejx qed nagħmel ħażin. Imma għaliex jiena għaddejja minn dan. Iqaf, għax dak l-għadu qed jipprova jneħħilek il-fokus tiegħek minn fuq Alla ħanin, Alla missier li jrid biss li jarak infejjaq, li jrid biss li jarak iż-żwieġ tiegħek b'saħħtu, li jrid biss jara lil uliedek miġburin miegħek. Dak huwa Alla li jrid jara. X'tedinna l-kelma? Beloved, I wish above all things, x'tedinna, that you may prosper and be in health. Nixtieq jedinna li jiena rrid narak b'saħħtek u tistana waqt li ruħek qiegħda tistana. Vordir waqt li intfittixni, waqt li inti kull jum moħħok fija, waqt li t-tama u ħarstek hija fuqi, waqt li qed tħares lej l-olijiet u mhux lej il-maltemp, lej dak li hemm fl-art. Inti tista' tistana, inti tista' tfiq. Hekk qed jedinna hawnhekk. Voldiri imma jekk aħna nagħtu każ tal-għadu u niffukaw fuqu hemm iżomna, ma nirċivux. Issa, biex nirċievu l-aħwar, irridu nkunu vera. Imxebbin sal-ponta ta' mneħerna kif tet il-Malti. Taf għaliex? Għax irridu nsiru aggressivi. Biex nirċievu, irridu nsiru aggressivi u ngħidu lid-dimonju enough is enough. Qegħdin f'dal-istat illum għax jiena qiegħda. Jiena llum qiegħda f'istat li ħanejdlu enough is enough fid-dimonju. Għaliex l-almu lej qed jedinna, isma, ir-rida tiegħi hija di. U li aħna nafu li jikbaru dak li hemm ġo fina u akbar minn dak li hemm fid-dinja. Mela kemm se ndumu nħalluh u ntuħ spazju biex ikompli jitturmentana. Le, ma nħalluhx. Mattew 19:26 jgħid, Ġesu ħares lejn id-dixxipli tiegħu qalilhom għal-bnedmin, dan ma jistax ikun. Dan ma jistax ikun. Dak li għaddej minnu, forsi, int qed tgħid ma jistax ikun li jinneħles minnu. It-tabib qal li ma jistax ikun. Li qed nara f'ħajti bħalissa hija kbira wis biex nara is-seħ, iż-żwieġ tiegħi qed narah daqsxejn qed jikrolla, it-tfal qed jinkwetawni. Imma għal Alla kollox jista' jkun. Alleluja. Ejdi miegħi. Ejdu miegħi. Minix se nippermetti. L-ebda sfida. Teleb. Jew tkissirni llum. Jinnażel li npoġġi l-fiduċja tiegħi falla. Għax għalih xejn mhu impossibbli. Alleluja. Grazzi mulej Ġesu. Mela, xejn mhu possibbli. Se nsemmi 3 affarijiet malaj għax irrid nagħmel iktar talb. Imma ħansemmi 3 affarijiet li tajjeb niċċekkjaw li maħniex qegħdin nagħmluhom biex ma nkunx qed inħallu l-għadu jfixkinna l-aħwa. Mela, waħda mill-affarijiet biex ma nirċivux minn din il-qawwa li propju anke missaftet il-pastor ftit ilu, hija meta aħna nkunu sin conscious. Voldir ninsew minn aħna li Alla ma jarħaris lej id-dnub tagħna, li voldiri aħna righteous fis-sens ġustifikati li ma nirċivux minn għandu bażi abbażi fuq dak li nagħmlu aħna, jew fuq dak li ma nagħmlux. Nirċievu għax Alla jħobbna, għax Alla jkrid u Alla diġà ipprovdih fi Kristu Ġesu. Mela il-promessi li diġà tagħna huma tagħna mhux għax aħna nagħmlu t-tajjeb, jew mhux għax aħna m'aħniex qed nagħmlu ċertu affarijiet, nirċivuh għax Alla hekk irid. Għax Alla huwa tajjeb u bil-grazzja tiegħu provdihomna. Issa min-naħa tagħna bil-fidi hemm il-parti tagħna u nirċivuhom. Mhix għax qiegħda f'xi sitwazzjoni jew għax mhux qed nagħmel xi ħaġa
Isma', minix qed nagħmel minix qed ngħid li għandu jkun hemm il-kompromessi, far from it. Jew inkella li d-dnub ma jġibx il-konsegwenza. Minix qed ngħid dik għaliex il-Kristjan born again veru li għandu l-Ispirtu tal-Alla fih, id-dnub iqallu. Aqqas biss ix-xom taħsibha li tagħmel dnub meta int għandek l-Ispirtu Santu vera fik. Meta inti titwilet mill-ġdid u jkollok l-Ispirtu tal-Alla fik, la tibqa' tilbes kif tkun, la tibqa' tgħid kif tkun, la tibqa' tmur f'ċertu postijiet. Aħseb wara kemm tippjana jew tħossok komdu li tagħmel dnub. Voldri dan għandu jkun test għalina. Illum biex jekk aħna komdi fid-dnub jew l-dnub ma jdejjaqniex, ħajkun test għalina. Hux vera għandi l-Ispirtu tal-Alla fija ta'. Għax l-Ispirtu Santu dal-affarijiet ma jammarx fihom. Voldri ħafna drabi ngħidu li aħna Kristjani forsi. Imma għax toġobna dik il-kelma jew għax ngħidu li nkunu hekk, imma mbagħad ix-xitan jisir inna dak li vera nkunu rċivejna. Mela biex nirċievu minn il-mulej irridu nibqu nħarsu lej it-tjubija tal-Alla, lej is-seta tal-Alla, lej il-kobor tiegħu, lej il-promessi tiegħu li huma yes and amen. U li huma tiġà provduti bil-grazzja tiegħu, Ġesu Kristu huwa l-grazzja tal-Alla nnifsu, imma aħna mill-parti tagħna x'nagħmlu li nirċievu bil-fidi. Dik number one, voldri għax hekk ħanibqu naħsbu li għax għamilt xi ħaġa. Alla mhux sejtini, mhux sejfejjaqni, mhux qed jikkastigani b'xi mod. Mhijiex il-każ. Għax hekk se nibqgħu naħsbu hekk mhux ħanirċievu. Dik neħħuha minn rasna. Imma nibżgħu mid-dnub għax iġib konsegwenzi kbar u rridu nħallsu għalihom dawk il-konsegwenzi. It-tieni waħda hija x'qegħdin nitolbu u kif qegħdin nitolbu. Manġalu, xi kultant għax anke meta nisma' ċertu talba hawnhekk. Noqogħdu attenti li meta nersqu lej il-mulej mhux nitolbuh li jagħmel xi ħaġa. Għax ħafna mit-talb irid ikun għax diġà għamlu. Ħafna mill-promessi huma diġà hemm already done. Mela meta aħna nitolbu nersqu lej il-mulej u nitolbu, ejjew immorru b'dik il-mentalità ta' ringrazzjament, ta' li inti b'revelazzjoni diġà Ġesu għamilhom. Mela allura meta inti tidħol titlob f'isem Ġesu, mhux nidħlu we beg, jew mulej għamelek u ċaqlaqek joġbok f'ħajti mulej. Fim, ejjew noqogħdu attenti please mulej jagħmelek. Le. Il-mulej tidħol qudiemu fit-talb bil-mentalità li inti bil-fidi tiġà taf li inti mfejja. Tiġà taf li hu iż-żwieġ tiegħek irranġaħulek diġà. Tiġà taf li provdilek xogħol għax il-prosperità hija r-rida tiegħu. Tiġà taf li ħelsek mit-toqol tiegħek. Meta aħna nidħlu b'dik il-mentalità, tafu li laqqas dubju ma jkollok. Asnaqu fid-dnub tad-dubju. Asnaqu. Voldri ħafna drabi d-dubju li huwa dnub iżomna milli nirċievu. Mela allura meta aħna nidħlu bil-mentalità li nitolbu it is done, jiena qed nidħol in line ma dak li ġiġa Ġesu għamel li jiena qed dak li għamel qed inġibu, qed nirrilisjah issa. Issa ħafna drabi x'jiġri li aħna nibdu naħsbu li dak li ġiġa għamel il-mulej narawh fil-ħajja fil-ġisem fil-ħajja tagħna, fil-ġisem tagħna. Mentri fil-ħajja ta' kuljum, ħanprova nfema sewdi. Illa għaliex dak li diġà huwa magħmul qiegħed fl-ispirtu, mhux hekk pasteri. Qiegħed fl-ispirtu tagħna. Dak li Alla għamel diġà f'Ġesu Kristu u li aħna diġà qiegħed għandna qiegħed fl-ispirtu tagħna. Meta aħna ġejna mwildin mill-ġdid, meta aħna irċivejna il-Ġesu Kristu, ġo fina ġi l-Ispirtu tal-Alla.
U l-Ispirtu Talla ġab fina dak kollu il-milja li hemm f'Ġesu Kristu edha fina. Voldiri dak kollu li għandna bżonn diġà qiegħed hemm. Issa, il-problema tiġi xi kultant kif narawha fiżikament, kif narawha timmanifesta. U dik li fit-talb tagħna aħna rridu nkunu ċerti li qegħdin nagħmlu li meta qegħdin nitolbu qegħdin noħorġu dak li diġà hemm ġo fina fil-natural. U kif ħanamlu dan? Billi inti taqbel li inti tiġi inline, li inti tipproklama u tgħid grazzi Ġesu ta' dak li inti tajtni diġà. Meta nibqu issa, ħafna drabi ma tiġix mal-ewwel. U l-problema tiġi meta naqtu qalbna. U meta nifqu nagħmlu dak li għandna nagħmlu ma jiġix. Nibqu bix-xejn. Mela il-number 2 meta aħna biex naraw il-kobor Talla li it-talb irid ikun in line. Mela number 1 għadna kemm edna li irridu nibqu niftakru minn aħna fi Kristu. Kbir kemm kbira l-maltempata, kbira kemm kbira is-sitwazzjoni li qiegħda f'ħajjitna u kemm qed iddum biex titlaq, nibqu niftakru minn aħna. U li jagħmel x'jagħmel l-għadu aħna rebbieħin fi Kristu Ġesu. Jekk ħanitolbu kif qegħdin ngħidu niddikjaraw il-promessi tiegħu, nirreżistu d-demonju, tafu li rridu nirreżistuh ix-xitan. Ma rridux intuħ importanza d-demonju, imma rridu nirreżistuh. Irridu nirreżistuh u nindirizzawh u nieħdu awtorità fuqu. Hemmhekk jitlaq il-kelma Talla tgħidlek is-sottometti ruħek li Alla, irreżisti x-xitan u jitlaq. Mela hemm x'nagħmlu wkoll dik parti mit-talb. It-tielet waħda u l-iktar waħda naħseb li hija jibsa hija il-mistrieħ li għandu jkollna biex aħna naraw il-kobor Talla jaħdem f'ħajjitna. Jekk aħna ma nistrieħux fih. Sa jiġri, ħanaħdmu aħna u ħanejjew. Għalhekk meta nejjew mbagħad jagħmel xalata d-demonju mbagħad. Għax meta tgħejja tibda anki ta' madwarek tibda ddejjaq. Meta tgħejja ta' qalbek tmur il-Knisja. Meta tgħejja mal-familja tiegħek tibda tkun frustranti. Dan huwa xogħol id-demonju li ħafna drabi il-ħajja ta' kuljum di li qed ngħidilkom l-ewwa hija il-ħajja li kontinwament irridu niffaċċjaw. Mela il-mistrieħ u nixtieq naqra minn ktib tal-Lut fuq għadi. Ejja morru ktib tal-Lut. Ħankunu rajna daqsxejn mill-kelma Talla. Lut 4. It-taħbit tal-ħajja huwa li jtellifna minn dak li Alla għandu għalina. U l-struggles li konna ta' kuljum jisirqunna dak li Alla irrid itina. Alla jrid jagħtina l-ħajja, di smajta quote fuq it-television u xtaqt ngħidilkom. Alla ġi biex itina l-ħajja. Imma xi kultant il-ħajja toħdilna lil Alla. Għax, ejwa, kont qed nisma' Got TV u smajta u qed niftakar issa li uġi biex itina l-ħajja. U l-istess ħajja l-inna mbagħad tisir inna lilu. Għax tant inkunu okkupati, tant inkunu nkwetati li ma nfittxuhx. U dan m'għandux ikun għax itelfinna t-teżori kollha li hu għandu għalina. Mela, Lut 4 jgħid vers 10 għax min jidħol fil-mistrieħ Talla jistrieħ wkoll. Mix-xogħol kif Alla strieħ minn tiegħu. Infittxu mela li nidħlu f'dan il-mistrieħ biex ma jkunx hemm min jaqa' bħalhom fuq l-eżempju tal-ebusija tagħhom qed jgħid
għal dawk il-lut li ma kinux emnu għax memnux. Voldiri nixtieq ngħidha bl-Ingliż bil-King James Version edha ekkara. Let us labor, therefore, to enter into that rest. We have to labor to get into that rest. Mela ħan istragilja, ħan itħabad, mhix biex insolvi l-problemi, mhix biex nibqa' niwworja u nara kif se noħroġ mis-sitwazzjoni tiegħi jew sa nagħmel jien bil-modi tiegħi jew kif naħseb jien. Se nistragilja u nitħabad, taf xiex biex moħħi jibqa' fuq Ġesu. Biex waqt il-battalja nibqa' nfaħru. Biex waqt il-battalja nibqa' nemmen. Biex waqt il-battalja nibqa' nitlob. U ma nċedix. This is what we have to. Għal diridu, għalhekk qed jgħidlek stragilja, aħdem, irsisti, għax ħafna drabi fl-esperjenza tiegħi meta nkunu għaddejjin mill-maltemp, il-biċċa iktar ibsa li nibqa' nifoka fuq dak li qed naqra, fuq dak li qed nisma' fuq il-kelma talla, meta nibda nara kull bib magħluq, meta nibda nara iċ-ċirkostanzi tal-ħajja ġejjin kontra, li iktar ma nitlob infittex wiċċ il-mulej iktar jibda ġej il-maltemp. Trid tistragilja biex tibqajnek fuq Kristu. Imma il-kelma l-aħħar kelma hija Alla. Għaddejjin mhix għaddejjin, ir-rebħa hija tagħna. U hekk kif qed nasal lejn it-tmiem għax ħin m'hemmx u sar il-ħin. Ejjew niftakru li qegħdin fi żmien il-miliet. Bħallum minn tiem niċċelebraw the great I am. Halleluja. Ġi fid-dinja bħala baby. Imma li issa madux baby, issa huwa the great I am. Li huwa jista' kollox. Halleluja, u kien qalinna f'John 18:5-6 ġara meta qalen I am he. Kull min kien hemm quddiem waqgħu instabat. Dik hija l-qawwa ta' Alla tagħna. U għal xi ġie fid-dinja. By the way, hawn ġodda llum. Hawn qiegħda imma. Għaliex qed netek, għaliex ħa niċċelebraw b'ħafna modi. Aħna niċċelebraw billi nifirħu, niċċelebraw kollox tista' tgħid anke hawnhekk niċċelebraw fil-familji noħorġu niddevertu. Imma qegħdin niċċelebraw verament. Il-Kristu ħaj, Kristu qawwi u setan. Illa lix jekk ma nibqgħux iffukati fuq is-seta tiegħu, dan il-messaġġ da li xtaqt noħroġ jien li fil-maltemp, li fil-ċirkostanzi tagħna, he is more than able u għandu qawwa biżżejjed, imma skont kemm nemmnu aħna. Skont il-qawwa li hemm ġo fina tgħid il-kelma, voldiri jekk aħna m'għandniex dik il-fidi biżżejjed, dik ir-revelazzjoni ta' kemm huwa qawwi u setan, xi Christmas qegħdin niċċelebraw. M'għadux dak iż-żmien għataw, ovvjament, minn ma qatt m'għandux il-Kristu f'ħajtu li immorru niċċelebraw kif tiċċelebraħ id-dinja. Aqqas biss jissemma Ġesu fiċ-ċelebrazzjonijiet tad-dinja, bil-kemm għadek tara il-bambin fil-maxtura llum li huwa xi ħaġa sabiħa, imma għalina mhijiex daqshekk ta' importanza, imma still hija xi ħaġa sabiħa li għall-inqas jidher Ġesu. Imma llum anki dik kważi qed tinqata'. Tant saret kummerċjali l-festa għad-gawdija, għax-xalar. Kristu fejn qiegħed. Kristu fejn qiegħed. Mela l-aħwa nixtieq illum li ħanitolbu mod ieħor
Il-mulej poġġi li f'qalbi. Li qabel nitolbu l-lum, u ħanitolbu l-kol f'daqqa, se nollu l-kobor ta' ismu. Se għattilhom biex jitfu li worship song. Ili ma namila di, imma illum ħassejt li għandi namila. Se nkantawa fl-imkien bil-wifqa il-għaliex, se nollu l-isem ta' Ġesu, se nollu l-kobor tiegħu, u mbagħad se nitolbu. Għaliex? Għax hemm bżonn il-fidi tagħna titla il fuq. Hemm bżonn l-expectation titla il fuq. Inkella it-talb jerġa' jisfaxxa u jitlaq mal-ħajja. Illum irridu meta aħna niddikjaraw dak li se naraw, ejja verament f'qalbna timbet dik il-ġuħ li naraw, dak li aħna ġejna li naraw. Se nitolbu l-aħwa, imma ħanitolbu għal xuxin illum. Għaliex? Għax il-mulej spoġġi dil-iskrittura. Morru James 5:16. James 5:16. U noħorġu minnaw imbirkin. James 5:16. Ejjew niġu f'din il-pożizzjoni għax inkella nkunu isna ġejna għal xejn. Dan il-messaġġ irridu li jispiċċa b'dan il-mod illum li nkunu irċevejna l-aħwa u nkunu berrikna l-ħadd ieħor ukoll. James 5:16 jgħid, sqarru wieħed lil-ieħor in-nuqqasijiet tagħkom u itolbu għal xulxin biex hekk tfiequ. Trid tfieq? Għaw xi ħadd irid ifiq illum. Trid tirranġa s-sitwazzjoni f'ħajtek? Mhux għal-fejqan biss. Trid tirranġa s-sitwazzjoni f'ħajtek? Trid tirranġa żwieġ tiegħek? Trid tara l-uliedek fi Kristu maqudin? Meħlusin mid-droga jew minn xi tajjen li għandhom magħhom? Mela hawnhekk qed jgħidilna itolbu għal xulxin. Illum ħanitolbu għal xulxin. U b'expectation se nimnu li dak li aħna mbagħad għandna bżonn se jagħtihunna l-mulej. Se nfiequ, se ninħallu, se ninħelsu f'isem Ġesu Kristu. Imma qabel ħaniddikjaraw kemm hu kbir. Ħaniddikjaraw il-kobor tiegħu. Ħalli mbagħad hu jkun jista' jaħdem għax jgħid daw qegħdin jemmnu li jien kbir, li jien nista', li jien kapaċi. Ek joġbok għamilili. Umu bil-wifqa, għawma minnem. Għan id-dikjara fl-imkien. Matthew 9:29 jgħid il-mulej mela ħajsirilkom skont il-fidi tagħkom. Mela fitxu ollu għal fuq, raise it up, ħalli jsirlek skont il-fidi tiegħek. Itfaħħa, please, hi. Mr. Addis, irċivi mulej. It-tifħir tagħna mulej Addis. Aħna nħobbuk mulej, u t-tama tagħna hija fik biss mulej. Niddikjaraw mulej Ġesu li l-qawwa tiegħek tinżel issa stess mulej. U taħdem f'kull wieħed u waħda minnak kif nollu l-ismek mulej Ġesu. Għax inti jixraqlek kull tifħir u kull glorja mulej Ġesu. Il-qawwa hija tiegħek biss, il-glorja hija tiegħek biss f'isem Ġesu. Grazzi Ġesu. Grazzi Ġesu. Grazie Gesù. Worthy, none beside thee, Lord Almighty, the great I am. Alleluja, grazzi mulej. Wanna be near to your heart, loving the world
Want to see dry bones living as one. Alleluia, grazie amore Gesù. Oh, alleluia. Holy, holy, God Almighty, great I am. None beside thee, God Almighty, the great I am. Amore Gesù, you are the great I am. Hallelujah. Gesù nfaħruk mulej għaddim. You are great, Lord Jesus. Hallelujah, Jesus. We lift your name, Lord Jesus. We exalt you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. We give you glory, Jesus. Demons run and flee. Hallelujah. King of majesty. Or any who can stand. Hallelujah. Power and the presence of the great I am. The great I am. Hallelujah. Oh, Jesus. You are glorious, Jesus. Hallelujah. The great I am. The great I am. Holy, holy, God Almighty, the great I am, who is worthy, none beside thee, God Almighty, the great I am. Jesus. Hallelujah! Glory! Great I am. Jesus. Glory to your name, Jesus. You are glorious, Lord. Glory to your name, Jesus. Yes, Lord. Thank you for him. The demons run and flee. Hallelujah. Grazie. At the mention of the name King of Majesty, there is no power in hell or any who can stand for the power and the presence of the great I am. The great I am. The great I am. The great I am. Hallelujah. The great I am. The great I am. Hallelujah. Holy, holy, God Almighty, the great I am, who is worthy, none beside thee, God Almighty, the great I am. Jesus, receive all the glory. Hallelujah. Receive the glory. Hallelujah. We thank you, Father, for all the healing, all the grazie Gesù tal-ħelsin, tal-healings li qed tagħmel, tal-mirakli mulej li ħad tagħmel. Grazzi Ġesu tal-ħelsin f'isem Ġesu Kristu. Thank you, Lord. You are the great I am, Lord Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah, hallelujah. We love you, Lord. We love you. Issa kif intom hekk, kif intom hekk. Aqbdu jdej xuxin. Rabadassum brekeder nebronda kjara da proset. U itlob għal ta' maġembek. Itlob għal ta' maġembek. Bażat fuq dak li smajna. Itlob għal prosperità ta' dak ta' maġembek. Itlob għal fejqan ta' dak ta' maġembek. Itlob għal ħelsin tiegħu. Itlob ħajjintelab bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Itlob biex hekk għandu bżonn jindem. Rabadando koronu brasa, Mr. Atis, muradu brasċak, rabadondo. Mulej, edin qoddimek, mulej.
mulej nullilek din il-kongregazzjoni, mulej. U nirringrazzjak, missier. Tal-li dek edha fuqna l-kol, mulej, palissa xemkra. U inti, mulej, għaddis, għatmisna l-kol, wieħed, mulej. Il-kol fil-bżonnijiet tagħna, mulej, Ġesu. U nirringrazzjak, missier, tal-fejqan li jint għattati palissa, mulej, Ġesu. Nirringrazzjak għal-ħelsien, mulej, Ġesu. Nirringrazzjak, mulej, li jint għattfejja il-qlub, mulej, għaddis. Mulej, Ġesu, jint għattati l-kuraċ il-dawk li huma nuqqas mill-kuraċ, mulej, għaddis. Dawk li għandhom it-tama tagħhom tniktet, tkissret, mulej, Ġesu. Nirringrazzjak li qed terġa' s-saħħaħ, mulej. U tagħti u tirrestorja dak li ladu seraq, missier Qaddis. Nirringrazzjak, mulej, Ġesu, li jint qed tagħti kelma tarfin ukoll il-dawk li ġew ifittxu, mulej. Il-wiċċek għal xi deċiżjoni, mulej, Qaddis. Grazzi, Ġesu, li jint qed timla dak il-vojt, mulej. Għax mingħajrek, missier, aħna vojti u maħna xejn, mulej. Imma l-preżenza tiegħek qed timla, mulej, Ġesu. Il-kull wieħed u waħda minna minn dak il-bżonn, mulej. Grazzi, Ġesu. Li l-preżenza tiegħek qed tkeċċi l-barra dak kull demonju u kull xitan li qed jipprova jiffiltra, mulej, Ġesu. Grazzi, mulej, li kull spirtu mniġġes qed jitlaq. Mulej mill-preżenza tiegħek, halleluja. Kull spirtu ħażin jitwerwer u jitlaq issa stess. Fisem Ġesu Kristu Sidna. Grazzi tal-ktajjen, mulej, li jinti qed tneħħi issa stess, mulej, Ġesu. Li jinti qed tkisser, mulej, Ġesu. Grazzi taż-żwiġijiet li jinti, mulej, Ġesu, qed terġa' taqqat, mulej. Grazzi, mulej, Ġesu, tal-uliet li jinti qed treġġa' lura lejk, mulej, Ġesu. Grazzi, Ġesu, alleluja. Tal-pjanijiet li qed poġġi fil-qlub ta' kull wieħed u waħda minna, tal-iskopijiet tiegħek qed iseħħu, mulej, Ġesu. Tal-li qegħdin nirċievu, mulej, dak li inti għandek għalina, mulej. Grazzi, mulej, li kull qalb ibsa qed iddub issa stess, mulej. U qed tħallija, mulej, li inti ta' wara, mulej, taġġina. Kif trida int, mulej. Grazzi li kull talba qed tinstema, mulej, Ġesu, issa stess. Li qed titwetta issa stess, mulej, Ġesu. U minn hawn ġew, mulej, ħadd mu se joħroġ bħalma daħal f'isem Ġesu Kristu. Nirringrazzjawk, mulej, Ġesu, għall-glorja tiegħek. Oh, grazzi, mulej, jiċċi rasa fuq il-kejk. Qabel tmorru, issa rridkom, tista' tbaxxi naqra il-mużika issa. Ħalli. Eżatt. Il-YouTube viewers, nirringrazzjakom li kontu magħna u f'isem Ġesu Kristu rċivejtu dak li rċevejna aħna. Grazzi, mulej, għalikom, halleluja. U nagħlqu